Xiex tgħidli li ma tippreferix l-Angelo flok il-Salvino? Nippreferi l-Angelo. Xi żball għandek kappillan. Bħal Salvino mawx. Aħseb wara aħjar minnu. Proset, Dora. Xwiret. Sunt, inti għandek ħabta toqgħod tissemma. Hija ma kont qed nissemma xejn affarijiet da ma kontux qed tajdu xi sigriet naħseb. Il-ballun tal-final tal-Champions Cup tal-1984. Kien ġabu missieri minn Ruma. Ballun tal-final. U da minn fejn ġabu missierek xtraħ minn xirkant. Asra, hekk f'daqqa waħda. Da skem kienet fuq tagħha. Ix waħda din. Mela intom tafuha? Għax kolli nafuha. Jien kont naf qabel marret l-Awstralja. Ritrat x'inhu? Batuli minn għawdes. Jien x'għandi x'ażar. Maħi ma nafsi nagħmel Walter ħajqtulni. ċara Rut. Joyce, Sunta, mhux aħjar immorru ħalli ħallu l-sinjura li tkellem il-mama tagħha fil-privat?